Aħna maħniex interessati fin-numri. Il-Ministru tat-Turiżmu reġa' konferma li l-Gvern għadu bla pjan u bla direzzjoni għall-irkupru ta' pajjiżna, tant li ma kienx kapaċi wieġeb mistoqsija sempliċi għall-aħħar. X'inhu it-target ta' pajjiżna fejn jidħlu ċifri għat-turiżmu fl-istaġun li ġej? Bi Clayton Bartolo jgħid li ma jinteressax min-numri. Dwar it-targets l-istess. Hawnhekk aħna it-target li għandna l-ikbar target tagħna huwa li naraw li dan is-settur jibda jirbilja mill-aktar fis possibbli. Lil minn numri, aħna maħniex interessati fin-numri. Fil-waqt li l-operaturi turistiċi jinsabu jistennew bil-ħniena li l-qasam tagħhom jirkupra biex jisalvaw in-negozji tagħhom, il-Ministru tat-Turiżmu Malti lanqas għamel xi tip ta' mira f'dan is-settur. Pajjiżi ġirien tagħna bħal Spanja u l-Italja qed iħarsu lejn irkupru serju fis-settur fejn l-Italja qed timira għal 75% tat-turiżmu tal-2019, filwaqt li Spanja qed ħares lejn iċ-ċifra ta' 40 miljun turist. Intant mistoqsi wkoll lejn fejn sejjer il-Gvern fil-qasam turistiku fis-snin li ġejjin u liema niċeġ ġodda qed jaħdem fuqhom, il-Ministru semma setturi li jew diġà jeżistu jew li ilhom jissemmew is-snin. Għandna l-free individual traveler, għandna it-tourist operators li dawn nafu li se qed jiġbdu it-turisti lejn pajjiżna, għandna s-settur tad-diving li huwa niċċa importanti, għandna l-sports tourism illi hemmhekk għandna niċċa oħra li qegħdin nibnuha għaż-żmien illi ġej. Għandna wkoll iċ-ċiklizmu, pereżempju, li ġa qegħdin nagħmlu enfasi fuq. Għandna mbagħad il-konnettività. In-nuqqas ta' ħsieb innovattiv tal-Gvern f'dan il-qasam tant kruċjali għall-ekonomija ta' pajjiżna qed iħalli lil ħafna bil-futur tagħhom imdendel. L-istess persuni li bħalissa b'ammissjoni tal-Ministru stess qed jiffaċċjaw żminijiet diffiċli. Sa dan it-tant, mistoqsi eżattament x'se jkun qed jinbidel fil-konkret mill-ewwel ta' Ġunju l-hemm, ġala darba l-ajruport tagħna baqa' miftuħ għat-turisti, il-Ministru wieġeb b'mod pjuttost astratt u qal li għal xi żmien kien waqaf ir-reklamar ta' pajjiżna minħabba l-pandemija, imma issa dan qed jerġa' jirranka. B'kuntrast ma' dan il-kliem astratt, il-Partit Nazzjonalista qed jippreżenta pjan konkret b'aktar minn 100 proposta għal qasam turistiku illi jimpjega l-eluf tal-ħaddiema.